Qatt ma ninsa huwa proġett li fil-qalba tiegħu hemm individwi li għandhom storja interessanti xi rakkuntaw. Dan il-proġett huwa essenzjalment proġett uman fejn niftakru dak illi tħabbtu għalih missirijietna. Il-wirja li tifforma parti minn attività Qatt ma ninsa qed tittella mill-Fondazzjoni Valletta 2018 b'kollaborazzjoni ma' Heritage Malta fil-Mużew Marittimu Il-Birgu. Dawn istejjer isawru l-identità ta' poplu u għalhekk huwa importanti li jinġabru u ma jintilfux. L-avveniment ser jinkludi wirja ta' 10 oġġetti mill-kollezzjoni nazzjonali. Fosthom dar tal-pupi għal Myrtle, tifla ta' raġel Ingliż li kien jaħdem it-tarzna f'Malta u li Bozza ħadimila sakemm wara l-gwerra meta mar lura l-Ingilterra sab li bintu inqatlet waqt il-Blitz ta' Londra. Aħna nhar il-Ħadd għandna din l-Open Day tal-mużew fejn qegħdin nippruvaw nitkellmu fuq ħafna stejjer li hemm fid-djar Maltin, l-istejjer tal-familji tagħna. U badna 10 oġġetti li ġew mogħtijin lill-mużew matul iż-żminijiet u rridna nitkellmu fuq l-istejjer tagħhom. Stejjer ta' qlubija, stejjer ta' niket, stejjer ukoll ta' ferħ. U pruvajna noħorġu dawn l-istejjer minn oġġetti bħal l-ikbar ankra Rumana li qatt tinstabet, minn dajsa tal-Pass li kienet telat Venezja sa ritratt ta' barbier li kien jaqta' x-xahar l-iktar nies famużi f'Malta fil-bidu tas-seklu li għadda u għedin naraw dawn l-istejjer biex imbagħad in-nies ta' barra jiġu fil-mużew bl-istejjer tagħhom. U aħna nixtiequ nitalmu dawn l-istejjer, nirrekordjawhom, inżommuhom għall-futur biex nikkreaw storja ġdida għal Malta l-istorja tal-lum il-ġurnata. Waqt il-ftuħ ta' din il-wirja, il-Ministru għall-Ġustizzja, Kultura u Gvern Lokali Owen Bonnici qal li l-wirt nazzjonali tagħna mhux magħmul biss minn oġġetti tanġibbli u prezzjużi, iżda huwa magħmul ukoll mill-istejjer li n-nies jaqsmu u jgħaddu minn ġenerazzjoni għall-oħra. Il-ħsieb ta' dan il-proġett ambizzjuż u li niddokumentaw il-memorja kollettiva. Dawn l-istejjer isawru l-identità ta' poplu u għalhekk huwa importanti li ma jintilfux. Il-poplu huwa mistieden biex nhar il-Ħadd bejn id-9 ta' filgħodu u l-5 ta' wara nofsinhar biex iżur il-Mużew Marittimu u jġibu magħhom oġġetti, ritratti u memorabilia relatata mal-baħar u hemmhekk jirrakkuntaw l-istorja tagħhom. B'hekk il-kunċett tal-istorja tal-poplu Malti ma tibqax waħda orali.